Ikomplu jikbru l-indikazzjonijiet li l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta se jerġa' jibda jopera mit-tielet ġimgħa ta' Ġunju. Konferma ta' dan huwa n-numru ta' titjiriet li huma aċċessibbli sabiex wieħed jibbukkja tramite siti online tal-linji tal-ajru varji. U mill-21 ta' Ġunju jidher li se jkun hemm titjiriet lejn l-Italja, Spanja, il-Greċja, Ċipru u l-Portugal. Kien il-Ministru Ċipriot Yannis Korousos li f'intervista waqt il-programm Net Live fuq Net Television qal li mix-xahar id-dieħel Ċipru se jiftaħ 19 rotta fosthom dik lejn Malta. Il-kumpanija Ryanair min-naħa tagħha ħabbret li mill-ewwel ta' Lulju li ġej se terġa' tibda topera 40% ta' titjiriet tagħha skedati għal Lulju. Dan hekk kif Spanja ħabbret li se tkun qed tneħħi r-restrizzjonijiet ta' vjaġġar. Bekk issa Spanja tiżdied mal-Italja, Ċipru, il-Greċja u l-Portugal li aktar kmieni wkoll ħabbru li se jiftħu l-lukandi u l-bajjiet turisti fl-istaġun tas-sajf. Dawn il-pajjiżi mhux se jkun qed jimponu kwarantina għat-turisti kollha li jidħlu f'pajjiżhom. Il-kumpanija Ryanair se tkun qed toffri diversi titjiriet minn pajjiżi li jinsabu fit-tramuntana tal-Ewropa, fosthom l-Irlanda, ir-Renju Unit, il-Belġjum, l-Olanda u l-Ġermanja, lejn Spanja, l-Italja, Ċipru, il-Greċja u l-Portugal. Fit-tmiem il-ġimgħa li għaddiet tħabbar li s-Superintendent tas-Saħħa Pubblika kienet qed testendi s-sospensjoni tal-ivvjaġġar minn u lejn Malta sal-15 ta' Ġunju li ġejn. L-ajruport ta' pajjiżna ilu magħluq għal kważi 10 ġimgħat mill-21 ta' Marzu bħala miżura ta' prekawzjoni sabiex twaqfu l-importazzjonijiet ta' każi ġodda ta' COVID-19 lejn il-Gżejjer Maltin. Madankollu hekk kif pajjiżna l-miżuri qed jibdew jiġu rilassati, l-ajruport kien fiċ-ċentru ta' appelli konfliġġenti minn diversi assoċjazzjonijiet, fosthom l-Assoċjazzjoni Medika Maltija u l-Union tal-Infermiera u l-Qwiebel fejn it-tnejn appellaw biex għalissa l-ajruport jinżamm magħluq. Min-naħa l-oħra l-Assoċjazzjoni Maltija tal-Lukandi u Ristoranti appellat biex l-ajruport jerġa' jinfetaħ. Min-naħa tagħha Superintendent tas-Saħħa Pubblika l-Professur Xajmen Gawċi it-tnejn qalet li d-diskussjonijiet dwar il-ftuħ mill-ġdid tal-Ajruport Internazzjonali ta' Malta għadhom għaddejjin fejn s'issa għadha ma ttieħdet ebda deċiżjoni finali.